F'attività politika fil-mus tal-kap tal-Oppożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal il-kandidati li ser jikkontestaw l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali fissem il-Partit Nazzjonalista il-kollu ma lesti jaħdmu għal kull lokalità b'enerġija, passjoni u b'determinazzjoni biex jtejbu l-kwalità ta' ħajja ċittadini Maltin u Għawċin. Waqt li preżenta l-kandidati li ser jikkontestaw l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali fissem il-Partit Nazzjonalista fil-ġnien tal-Arusa tal-Mosta, esprima s-sodisfazzjon tiegħu bil-kandidati nazzjonalisti. Qal il-Partit Nazzjonalista jemmef politika li tagħti s-saħħa lil-lokalitajiet. Qal il-Partit Nazzjonalista kien dak il-partit li wellet il-Kunsilli Lokali u ta' seta' u poteri deċentralizzati f'dan il-kunsilli lokali fil-qalba tal-komunitajiet biex skontu verament jimplementaw politika u azzjonijiet li jkunu fl-aħjar interess ta' ċittadini. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qallim il-Gvern ser ikun qed jagħmel eżerċizzju ta' carrying capacity f'kull lokalità biex jiddetermina l-bżonnijiet tal-lokalitajiet ta' Malta u Għawdex skont l-eżiġenzi partikolari. Għabbażi ta' riċerka semma li l-Partit Nazzjonalista ser ikun qed irressaq proposti konkreti biex jassiguraw investiment infrastrutturali adekwat f'kull lokalità u ssir pressjoni għal titjib tal-ambjent u t-toroq u biex jiżdied il-ġbir tal-iskart f'kull lokalità. Għalli dawn huma l-kandidati li politika għalik huma mħejja biex jaħdmu b'enerġija u b'determinazzjoni u jagħtu servizz biex jtejbu l-kwalità ta' ħajja fil-qalba ta' kull lokalità. Fl-ħarnet il-Kap Nazzjonalista wara l-fema li l-lokalitajiet għandhom ukollhom is-saħħa u ma jitqisux biss bħala eżerċizzju ta' customer care għall-Gvern. Dr. Grech qal li pajjiżna jinsab f'punt delikat u għaldaqstant il-Partit Nazzjonalista ser jibqa' qrib il-poplu sabiex il-pajjiż ikollu tmexxija denja.